Fetħu l-applikazzjonijiet għal voluntiera għal pellegrinaġġ annwali djoċeżan għal Morda f'Lourdes organizzat mill-Għaqda Maltija għat-Trasport tal-Morda f'Lourdes UMTAL li jħejju sessjoni ta' taħriġ apposta. Il-pellegrinaġġ se jitmexxa mill-Arċisqof Charles Scicluna u se jsir bejn it-13 u 17 ta' Lulju. Għal aktar tarif ċempel 7922 6606 jew żur umtalmalta.org. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Il-kelma tal-Alla llum se tfakkarna fil-mamudija tagħna. Dak l-ilma li huwa simbolu tal-grazzja tal-Alla. Dak l-ilma li lilna jtina ħajja ġdida li rridu ngħixu l-mamudija tagħna. Ejjew b'dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. it-taħriġ qaddis tar-Randan mulej iħejji sewwa l-qlub tagħna biex nilqgħu kif jixraq il-misteru tal-għajt u nxandru b'tifħir is-salvazzjoni tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. F'dak iż-żmien l-anġlu ħadni lura ħdejn il-bieb tas-santwarju tal-mulej. U wara kien hemm l-ilma ħireġ minn taħt l-għatba tas-santwarju lejn il-lvant, għax is-santwarju kien iħares lejn il-lvant. U l-ilma kien ħireġ min-naħa tal-lemin tal-għatba, in-naħa tan-nofsinhar tal-artal. Imbagħad ħariġni mill-bieb tat-tramuntana u mexxini madwar minn barra sal-bieb ta' barra li jħares lejn il-lvant. U l-ilma kien inixxi min-naħa tal-lemin tal-għadba. X'ħin ħareġ dan ir-raġel għan-naħa tal-lvant kellu fidu il-ħajt tal-qies. Imbagħad qies fdrieħ u għaddieni mill-ilma li kien jilħaq sal-ekisi. Reġa' qies f'oħra u għaddieni mill-ilma jilħaq sar-kubtejja. Qies f'oħra u għaddieni mill-ilma jilħaq li sa ġenbejja. Imbagħad qies f'oħra u ma stajtx naqsam għax l-ilma tantola li kont tista' tgħum fih, xmara li ma tistax taqsamha. Imbagħad qalli, rajtu dan u bniedem, u ħadni fuq xatt ix-xmara u rġajna lura. U wara kif konna rġajna riġa lura,
rajt ħafna siġar ma' xatti xmara fuq naħa u fuq oħra. U qalli, dan l-ilma ħireġ bejn in-naħa tal-Lvant u nieżen lejn l-Araba. U meta jasal fil-Baħar il-Mejjed b'dak l-ilma mielaħ, l-ilma jsir ilma ħelu. U jiġri li kull minn fejn tgħaddi dik ix-xmara, kull ħaġa ħajja li titċaqlaq tgħix u jkun hemm kotra kbira ta' ħut, għax minn kull fejn jgħaddi dak l-ilma, l-ilma jitjieb u jkun hemm il-ħajja minn kull fejn tgħaddi x-xmara. Fuq iż-żewġ tixtut tax-xmara jikbru siġar ta' kull ġens ta' frott. Il-weraq tagħhom ma jitbilx, il-frott tagħhom ma jonqosx. Kull xahar jagħmlu frott ġdid, għax l-ilma tagħhom ħireġ mit-tempju u l-frott tagħhom ikun ikel u l-weraq duwa. Il-kelma tal-mulej. Il-roddu ħajr lil Alla. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Kennu qawwa u Alla għalina, għajnuna kbira sibnieh fid-dwejjaq. Għalhekk ma nibżawx jekk l-art titried, jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar flimkien. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Hemm xmara li s-swieqi tagħha jferħu l-belt ta' Alla, l-amara qaddisa tal-għoli. Hemm Alla f'nofsa ma titħarrikx, jgħinha Alla ma tbeġbix tas-sebħ flimkien. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Il-mulej tal-eżerċti magħna, fortizza għalina Alla ta' Ġakobb. Ejjew araw x'għamel il-mulej, emejjel tal-għaġeb fuq l-art flimkien. Il-mulej tal-eżerċti magħna. Oħloq fija qalb safja u Alla, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. Wasal jum ta' festa tal-Lut u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem, ma' ġenb il-menqa tal-bib tan-naċ, hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bezzada. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, zopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu, qallu trid tfieq. Wieġbu l-marit, Sinjur, m'għandix min jitfani fil-menqa x'ħin jitqanqal l-ilma. Għax waqt li nkun sejjer jien, ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu, qum, aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq, is-sibt illum u ma jiswix iġġor friexek. Iżdu weġibhom, dak li fejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. Huma staqsewh, u minnu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi. Iżda l-infejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu leħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu, ara, issa fiqt, qis li ma tidnibx iżjed biex ma jiġrilikx xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u mar għand il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Nafuha il-koll. Fejn hemm l-ilma hemm il-ħajja. Mingħajr l-ilma ma tgħix. U allura l-ilma huwa neċessarju. U għalhekk illum il-kelma tal-Alla qiegħda tgħidilna il-grazzja li jwassal l-ilma. Il-kull min lest li
jgħix bih, però mhux l-ilma biss li jaqtalaċ u jani l-ġisem, imma l-ilma tal-grazzja tal-Alla. U għalhekk naraw il-Ġesu illum ma' dan il-mifluġ li jfejqu ma kellux bżonn jerġa' jibatu fil-menqa. Għax hu kellu l-ilma tal-ħajja bħalma kien qal darba lis-Sammaritana. Hu li jagħti l-ħajja, hu li jwassal il-grazzja tal-Alla għax hu Alla nnifsu. U allura il-Knisja meta tuża l-ilma tal-Magħmudija huwa simbolu ta' din il-grazzja li huwa Ġesu nnifsu. Dik il-Magħmudija li lilna tatina ħajja ġdida. Anke f'din is-silta tal-Vanġelu minn San Ġwan, aħna naraw dik il-kelma ta' Ġesu kemm hija importanti għalina. Issa li ħadd ħajja ġdida bil-Magħmudija. Oqgħod attent, oqgħod attenta li ma tidnibx, għax jiġrilek għar. X'irid jgħid biha Ġesu dik is-sentenza, dik il-kelma? Għaliex int li ħadd il-grazzja tal-Magħmudija ma tistax tarmija fix-xejn bħal min itik rigal u int ma tapprezzax, bħal min qiegħed jgħinek u int titwarbu. Ġesu għal l-imbirek jagħtina l-grazzja fil-Magħmudija. Dik il-grazzja li aħna irridu napprezzawha, nikbru fiha, nikbru permezz tagħha. Ħalli verament inkunu nies li qegħdin ngħixu dak li nemmnu u nemmnu dak li ngħixu. Għax inkella jiġri n-nar. Ara min m'għandux Magħmudija. Għadu ma jafx bl-aħbar it-tajba, imma jgħix il-valuri umani. Dak huwa bniedem tajjeb u jsalva. Imma aħna bnedmin tajbin mhux biss għax nafu il-valuri umani, imma x'għandna l-grazzja li ngħixuhom. Dik il-grazzja li ġejja mill-Magħmudija. U dik il-grazzja hija għal kulħadd kif ra l-profeta Eżekjel. Mhux għal xi ħadd biss u jew għal xi ftit ipprivileġġjati. Il-grazzja tal-Magħmudija hija għal kulħadd. U għalhekk il-profeta Eżekjel jiddiskrivi dan l-ilma, din il-raffigurazzjoni tal-ilma li ħirġa mill-adba tat-tempju, jiġifieri ħirġa minn ġewwa mit-tempju u twassal lil kulħadd. Allura għandek il-punent, għandek il-vant, għandek in-nofsinhar, għandek diversi hawnhekk indikazzjonijiet ta' dik id-diskrizzjoni kif qed jimxi l-ilma imma dejjem ħireġ minn taħt l-artal mill-adba tat-tempju. Għax l-artal innifsu huwa Alla. Nitolbu l-Alla l-imbirek li aħna ngħixu l-Magħmudija tagħna, inkunu xhieda tal-Magħmudija tagħna u naslu biex anke ħaddieħor jifhem x'jiġifieri tgħix il-grazzja tal-Magħmudija permezz tal-eżempju tagħna. Dik hija responsabbiltà. Responsabbiltà li aħna bnedmin ta' Alla u rridu nwasslu lil Alla dejjem u kullumkien b'ħajjitna, bi kliemna u b'għemilna. Ejjew issa flimkien noffru it-talb u x-xewqa tagħna l-Alla l-imbirek. Il-Knisja mulej hija l-omm u l-għalliema li titwassal il-grazzja tal-Magħmudija u tgħallimna kif ngħixu il-Magħmudija fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Id-dinja għandha bżonn l-ilma tal-grazzja tiegħek mulej biex issib il-paċi u tgħix il-valuri tal-ġustizzja, tal-verità. Dawk il-valuri li wkoll aħna ngħixuhom bil-grazzja tal-Magħmudija. Għati lid-dinja li tibqa' tiskopri dawn il-valuri li tanti għaċċana għalihom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. L-imġarrab, il-batut, irid isib il-faraġ u l-faraġ mulej isibu fil-grazzja
tal-milja tiegħek tal-mamudija. Għati l-qawwa lil kull min huwa għaddej mit-tiġrib li jgħix bil-grazzja tiegħek fl-imħabba tiegħek u l-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-eżis mejtin tagħna fil-mamudija tagħhom indifnu fil-mewt biex iqumu għal ħajja ġdida. Hekk issa li għaddew minn din il-ħajja ħajqumu għal ħajja ta' dejjem u jgawdu id-dawl ta' dejjem li huwa int. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex niskopru dejjem aktar il-grazzja tal-mamudija u dan ir-randan ikun mument verament importanti ħalli nerġgħu nikbru pass ieħor fl-għarfien tal-mamudija tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna int ma taqta' qalbek qatt minna u tibqa' tisqina mill-ilma tal-grazzja tiegħek. Għatina li ngħixu bik, fik u miegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jirqal mulej midejk is-sagrifiċċju għat-tifħir glor ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mill-ġid li inti nnifsek tajtna mulej, inresqu quddiemek dawn l-offerti bħala xhieda tal-għajnuna li tatina permezz tal-ħlejjaq tiegħek f'din il-ħajja li tgħaddi u biex bihom ikollna l-fejqan għal ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżuħaj nirringrazzjaw lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna inti trażżam fina drawwiet ħżiena. Terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet it-tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet u l-qtajiet kollha tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima kollha intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U jroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Ontalla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, il-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imħeġġin mill-imħabba talla, dik l-imħabba li aħna irċevejna fil-mamudija li għamlitna wliet l-istess missier, ejjew nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek. Inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi xulxin l-aħbar. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjejna aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Fit-tieba tiegħek mulej nadda fir-ruħ tagħna u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex hekk ikollna l-għajnuna tiegħek fil-bżonnijiet tagħna tar-ruħ u l-ġisem issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jiena mort għal-tlet waqat u għażilt lilhom per se għal-fatt li huwa naħseb wieħed mill-aktar momenti fil-passjoni fejn isna naraw vulnerabilità imma li hija viċin tagħna. Il-laqat nibda l-istazzjon huwa kemm kbira l-imħabba tal-om, kemm l-om dejjem lesta li tagħmel sagrifiċċji għall-ulieda. Kienet xi ħaġa aktar kważi astratta. Ma tantx tista' taqbad suġġett bħal dak il-limbu u tagħmlu daqshekk figurattiv. Kemm jien qed inkun dak il-bniedem li meta xi ħadd jaqa' qudiemi qed ngħinu, jew qed inkun dik il-folla li nħares u nibqa' għaddej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' talb tagħna, eħlesejna twieqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha u bejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort u ereq l-araq tad-demm. B'sirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek
imberka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mberek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkint fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina la ddaħħalniex it-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa,
mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalin u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħal ma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern,
dħul ġenna l-irwieħ kollha u bejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżnata kull jum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Ħatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna l Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja Talla. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min fdina. Itlob għalina. Xebba kollu kaqel. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbi. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imnikti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġlu. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Ħatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, nkunu meħlusin mid-dwejjaq tissa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-sammik l-Arkanġlu. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Itfa'
إرزنو ولا نطلبوك بالحرقة انت لقوة في وسط القطية السما ادفى بالقوة طلة في الإيخ الانفرن للشيطان والسبيرت غزينة الأخرى ليتجراو في الدنيا التلفين الربيخ. Amen. طالبة لسان جوزيب سلم عليك حريصة الفداي وعروسة الفيرجن ماريا ليلة كلا فدالك اللي ابنه فيك ماريا قادة الفدوشيا تخا ميك كريستو تروم بحال راجل أدولت قد جوزيبي كون مشير لينا وكل ومشينا في الطريق الخية أقلنا الجراتسي على خنينا والكوراج وحارسنا من كل داني. Amen. سان جوزيب اطلب علينا. سان باستيان مارتن اطلب علينا. سان تروكو اطلب علينا. سان ميكيل سان باول مسيرنا اطلب علينا. سان بوبليو اطلب علينا. سان جورج بريكا اطلب علينا. بياتو ناتسيو فالسون اطلب علينا. بياتا أديوداتا بيزاني اطلب علينا. قديسين كل تالا. اطلبوا لله علينا. sagrament tal-ħaġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.